Kienu aktar minn 137,000 il-persuni li waslu pajjiżna fuq cruise fil-perjodu ta' bejn April u Ġunju. Statistika maħruġa mill-NSO turi li fit-tieni kwart tas-sena daħlu b'kollox 102 bastimenti tal-passiġġieri u fuq kull cruise liner kien hemm medja ta' 1346 turist. Dawn in-numri jfissru żieda tajba ħafna fuq is-sentejn ta' qabel meta dan is-settur kien għadu affettwat sew mir-restrizzjonijiet marbuta mal-COVID-19. Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru wkoll li 48% tat-turisti li waslu Malta bejn April u Ġunju kienu ġejjin mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, bl-akbar suq ikun dak Ġermaniż segwit mis-suq Taljan. Anke meta wieħed iħares lejn l-ewwel sitt xhur tas-sena jinnota xejriet pożittivi għal dan is-settur tant importanti għal pajjiżna. Fil-fatt bejn Jannar u Ġunju, it-total ta' passiġġieri bil-cruise liners kien jaqbes il-162,000, bi 53% tagħhom kienu turisti minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-istatistika għall-ewwel nofs tas-sena turi li aktar minn nofs it-turisti li waslu fuq cruise kienu nisa. It-total ta' bastimenti li daħlu Malta sa Ġunju kienu jammontaw għal 125, meta s-sena l-oħra kienu biss 28. Id-dejta turi wkoll li fl-ewwel sitt xhur waslu ma' 48,000 turist mir-Renju Unit u 17,600 kienu turisti mill-Istati Uniti.